al bondi blas li ġim xandar fil-7 ta' marzu kienu mistiedna l-Ministru tal affarid Barranin Tonio Borġ, il-Ministru tal-Ġustizja Karmi Fsud Bonnici u l-lekċerer mill-Università ta' Malta. Iżda l-ebda rappresentant mill-Oppozizjoni ma' kien mistieden. Il-Partit Laburista ressa il-ment ma' l-Autorità ta' Xandir twardin din id-deċiżjoni u għal boħra il-programm ta' bondi blas instabħati ta' zbilanċ. Il-fat li l-istazzjon naqas li jestendi din l-istedina kif kien obbligat li jagħmel ikkawża zbilanċ U għalek l ment tal-Partit Laburista fil-requart ta' dan il-programm qed jiġi għacċettat. Għalet l-autorità ta' xandir. Dimiex l għal darba li l-autorità ta' xandir sabet li l-PBS u li l-lobandi ħati ta' zbilanċ. Il-Partit Laburista irrimarka il li waradini sensira ta' kuzi għandat it azzjoni deċiziva.